fil-liturġija tal-Knisja hemm żminijiet li aħna nsejħulhom żminijiet qawwija li lilna jintroduċuna dejjem għall-misteru. Forsi l-iktar żmien prominenti fosthom jibqa' dejjem ir-Randan. Illum il-Knisja tibda ir-Randan imqaddes. Dan huwa żmien partikulari ħafna, nsejħulu r-ras ir-Randan. Żmien ta' 40 ġurnata li għall-Bibja dejjem ifisser żmien ta' formazzjoni. Li fih aħna niġu mitluba li nagħmlu operazzjoni fil-qalb. Li aħna inħallu il-kelma tkellem il-qalbna. U propju f'dan iż-żmien qaddis ta' Randan, l-iskop tiegħu huwa il-mamudija. Aħna ma nagħmlux Randan bħalma l-Musulmani jagħmlu r-Ramadan, żmien ta' sawm biex aħna nagħmlu ir-Randan u l-Knisja ir-Randan hija esperjenza li diġà nsibuha eżistenti fis-sena 325 fil-Konċilju ta' Niċea, fejn jitkellem fuq dan iż-żmien tar-Randan bi preparazzjoni għall-mamudija. Jekk hemm xi ħaġa li l-Knisja tilfet totalment matul dan iż-żmien hija dan il-katekumenat, dan iż-żmien ta' preparazzjoni għal misteru kbir tal-mamudija. Il-ħajja nisranija tinġabar kollha fil-mamudija, fil-mewt u fil-qawmien. Ġesu Kristu li lin-nisrani jagħtih ħajja ġdida, spiritu ġdid mill-ilma u mill-Ispiritu Santu. U allura l-komunità li temmen femet li biex nitlu għal dan l-ispirtu il-ġdid hemm bżonn mixja, hemm bżonn itinerarju ta' fidi, hemm bżonn li dak li jkun jagħmel esperjenza ta' katarsi jitnaddaf, esperjenza ta' katekumenat ta' kelma li bil-mod il-mod waslek lejn misteru. Misteru li mhux biss inti tifhmu, imma misteru li inti tgħixu. Li hija l-ħajja l-ġdida, hija l-ħajja tas-saltna, hija l-misteru iċ-ċavetta li biha nifhmu l-eżistenza tal-univers, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Iċ-ċentralità taż-żmien tar-Randan huwa lejt. U allura f'dan l-itinerarju tar-Randan aħna nibdew propju mill-irmiet li jispiċċa nar kif tibda l-liturġija tal-Eid. Normalment fil-ħajja normali in-nar jispiċċa rmiet. Imma fil-mixja spiritwali li aħna nagħmlu l-irmiet, il-fdalijiet tal-ħajja tagħna iridu jiġu trasformati f'nar, f'dawl, f'ħeġġa, f'isħan anterjuri kif tibda l-liturġija tal-Eid. U allura il-liturġija tar-Randan l-ewwel nett iddaħħalna ftit fi żmien li anke l-knejjes, anke l-ambjenti fiżiċi fejn ngħixu jiżżarmaw minn dak li mhuwiex essenzjali mill-immaġni, mill-fjuri, mill-ċelebrazzjonijiet, mill-kant, mill-alleluja. Aħna mmorru f'dak li huwa essenzjali bħalma l-poplu ludi biex jagħmel il-mixja fid-deżert kellu jaqbad dak li kellu qudiemu u jibda din il-mixja kważi faġla biex jagħmel dan l-itinerarju li jwasslu f'art imwiegħda. Il-liturġija ta' ras ir-Randan tibda propju bil-kelma ċartu qlubkom, duru lura, għamlu ħbieb ma' Alla. Tidħal ukoll bistedina li jagħmlilna l-qari biex aħna nidħlu fil-kamra ta' ġewwa, għala il-bib warajk u l-missier li jara dak li hu fil-moħħbi irodloku. Is-sejħa tagħna hija proprju biex nidħlu fl-interjorità, biex nidħlu fil-qalb u nħallu din l-esperjenza ta' grazzja tbiddel il-qalb tagħna. Din il-mixja li tagħtina l-Knisja matul iż-żmien tar-Randan titlob minna li aħna nkunu open biex nirċievu. Il-ħajja nisranija mhijiex tagħmel int. Il-ħajja nisranija hija x'tirċievi. Il-ħajja ġdida l-Ispiritu Santu, il-kelma jitolbu minna attitudni ta' qalb miftuħa li lesta tirċievi dak li Alla jagħmel minna. U allura l-għodda li jingħatawna fil-Randan
il-għodda ta' talb sew waħdek u sew komunitarju, il-għodda ta' sawm jiġifieri li inti tiżbarazza sawm fil-ħin, sawm fl-ikel, sawm f'għajnejk, sawm inti tagħmel din is-sawma mhux biex toqgħod tagħmel penitenza u toġob il-Alla ma jogħġbux dan it-tip ta' penitenzi tgħidilna l-Iskrittura, imma dan huwa sawma bħal min ħajjagħmel operazzjoni li qabel dik l-operazzjoni jagħmel żmien li jnaddaf lilu nnifsu ħalli Alla jkun jista' jaħdem fih. U anke l-karità, l-iskop ta' din il-mixja tibqa' dejjem il-qalb li kapaċi tirċievi l-imħabba biex tkun tista' tħobb, il-qalb li ma tibqax qalb tal-sir imma ssir il-qalb ta' iben, ta' bint, il-qalba tal-għejt u l-qalba tal-misteru tal-mamudija hija proprju l-filjolanza li jien niskopri identità li ma jista' joħodili ħadd, li qudiem il-mulej jien maħbub, jien għażiż, jiena il-mulej jixtieqni li ngħix fil-libertà u fl-imħabba. Matul dawn il-ħdud ta' dan iż-żmien tar-Randan li differenti mill-Avvent huwa itwal, il-Knisja tatina itinerarju li fih jiġbor il-ħajja nisranija kull sena għal 3 snin b'enfasi differenti tatina itinerarju ta' mixja ta' fidi. L-ewwel ħadd ikun dejjem mit-tentazzjonijiet. Jekk irrid nagħmel din l-għażla ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi, irrid niffaċċja il-vuċijiet, it-tentazzjonijiet, il-ġibdiet u dak kollu li hemm ġewwa fija. Allura l-ewwel qari u l-ewwel ħadd ikun dejjem it-tentazzjoni tal-mulej. it-tentazzjoni profonda li jien inkun iċ-ċentru, tentazzjoni li tiġi ffaċċata dejjem bil-kelma. Il-kelma tal-mulej li tmexxini f'direzzjonijiet differenti. Tieni ħadd jagħtina dejjem it-trasfigurazzjoni fejn ħanasal. F'żewġ tiħdut il-liturġija tatina minn fejn ħanitilqu, x'inhuwa il-vjaġġ li ħanamlu u fejn ħanaslu metamorfosis, bidla. Raħ fuq il-muntanja jinbidel totalment lil-mulej Ġesu. Il-mixja ta' dan ir-Randan, il-mixja ta' dan iż-żmien hija biex aħna wkoll inkunu nistgħu nġeddu il-mamudija li rċevejna. Aħna nkunu nistgħu niċħdu lix-xitan u nemmnu falla li jrid minna l-relazzjoni ta' ulied. Dan ir-Randan jixtieq li l-fdal tal-ħajja tiegħek jinbidel f'dawl, li l-mulej jixtieq dejjem jagħtina bidu ġdid, ħelsien ġdid, ħajja ġdida fl-ispirtu. Jekk aħna din l-istedina nilqawha bil-ferħ, aħna wkoll inkunu nistgħu mal-Knisja kollha wara dan l-itinerarju wara din il-mixja, aħna wkoll inkunu nistgħu nitwildu mill-ġdid u nħallu l-ispirtu tiegħu inissel fina il-għajta tal-qawmien li l-mulej qam. Mill-għajta ta' indem u emmen li jingħat lil kull wieħed u waħda minna fil-bidu tar-Randan u jitpoġġa l-irmied biex nindunaw li aħna b'dan is-salib irridu nirbħu, aħna nispiċċaw bid-dawl tal-għejt f'idejna biex inkunu nistgħu nħabbru lill-oħrajn l-ġubijiet li Alla għamel magħna.